Jiena kont immur fuq il-qabar tagħna, aħna għandna qabar b'6 vażuni. Tal-fjuri għax għandna l-kuġini, it-sijiet, in-nanna. U jien kont nixi buket wieħed u kont ngħidilhom fjura lik nanna, fjura lik Sjaros, fjura lik Ċali, fjura lik Pawlu. U kellna lapida aħna ta' Johnny hu t-sija Koni, u t-sija tiegħi ta' rispett. U dak kien mitfu l-Awstralja imma minna lapida tiegħu, lapida tgħidula di bir-ritratt. U kont ngħidlu John alla volja m'intixaw imma xorta ħanitfalek il-fjura fuq il-vażun tiegħek. U dejjem hekk ngħid, alla volja m'intixaw, dejjem hekk ngħid. Kont id-dar, ġiet il-ġara tiegħi, għalt li isma' għalt li aħna tilin sa ċimiterju ta' għalt li tiġi magħna, qed li huwa ta' fl-istess ħin passiġġata għax iċ-ċimiterju nħoss isu hekk, rilis hekk isu kalmizza. Ġiet il-ġara tiegħi oħta, it-tifla tagħha u kellha tifel żgħir tellajni fil-puxċer. Però kien jaf jimxi, imma peress li kienna triq tellajni fil-puxċer. U kif wasalna fej il-bib dan it-tifel jaħrab jiġri. U jien għettila jisamer, għettila xmadu fi ma jmux ikun hemm xi qabar miftuħ. Għettila u jaqanna ġo fih. U dan it-tifel mill-ewwel mar bil-qiegħda fuq il-qabar tan-nanna tagħna. Fej kien hemm in-nanni tiegħi u t-sijiet. U dan it-tifel xi mmorna niġru ħdej, qed tara fejn ġie da bil-qiegħda. U beda jitkellem bħala tifel mhux ċar, ħanitkellem ċara biex jifmuni u beda jitkellem, għallek ġo taf kif jitkellmu tfal ma jitkellmux ċar, ikunu għadhom qed jibdew jitalmu jitkellmu. Beda jitkellem, beda jagħmel għallek Johnny qiegħed għallek Johnny qiegħed jiena mhux qed nagħti każ x'inhu jgħid it-tifel, l-ewwel nett ma bdejtx nifhmu sew. Da. U di tsitu jew nantu waħda minnhom għaltu x'inti tgħid itsiju Johnny il-pjazza qiegħda daw għandhom huhom Johnny kombinazzjoni u x'in nisma' lin-nanna tiegħu u lil tsitu tgħid Johnny qiegħed il-pjazza x'inti tgħid Johnny qiegħed hawn. Dak il-ħin hekk moħħi triggerijat lek il-memorja. Għettilom, għodu kwiti, għettilom mer, għettilom għax nafal xiex. Da, jaqbad li saqajja dan it-tifel il-qalza tal-qalziet u beda jagħmilli miswiċċu. Għallek Johnny qiegħed hawn. Astja. Għettilom għaxina dejjem nitfalu fjura u ngħidlu alla volja m'intixaw.